Għadna kif spiċċajna d-depożizzjoni tal-Avukat Ġenerali, naħseb kienet okkażjoni storika u ħarġu affarijiet li huma importantissimi li naħseb huma ta' rilevanza nazzjonali. L-Avukat Ġenerali li l-ewwel uffiċċju tiegħu ipprova jipproteġih bis-sigriet professjonali. It-tieni ħaġa illi l-Avukat Ġenerali konferma llum illi ta' kopja intira elettronika tal-inkjesta lill-Ministru tal-Ġustizzja imma spjega illi din ta' ilu għax il-Ministru tal-Ġustizzja huwa l-Avukat tal-Prim Ministru. Qal illi tal-Prim Ministru għax il-Prim Ministru kien rabat l-eżitu tal-inkjesta mal-permanenza tiegħu, mar-reżenja meno tiegħu. Ma fl-istess ħin derlu illi jien ma nitax kopja ta' din is-sentenza minkejja illi il-permanenza tal-Prim Ministru hija mhux ta' natura personali, mhux ta' interess personali, ovvjament imma ta' interess pubbliku. Qal li kieku ta' lili il-kopja sħaħ tal-inkjesta ma kontx qiegħda fil-kexxuni ma kont ħanitkellem dwarha. Ġifieri fil-ġudizzju tiegħu speċifikament ma tgħidlix ħalli rażżan lili milli nitkellem. Invoka l-artiklu 518 tal-Kodiċi Kriminali illi qiegħda hemmhekk biex tara u tħares proċessi fil-kriminal, fl-ambitu tal-kriminal, ma fl-istess ħin qal illi hu kellu s-seta illi jagħmel ġudizzju politiku u jara x'inhu mal-funzjoni tal-Prim Ministru u derlu allura jtieħ lodda l-Prim Ministru biex jaħdem u x'inhu mal-funzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni u derlu illi jiena m'għandix bżonn dik lodda. Dawn huma affarijiet illi ħarġu fid-depożizzjoni tal-Avukat Ġenerali llum huma affarijiet serjissimi, fatti serjissimi illi verament wieħed irid jaħseb fuqhom, wieħed irid jifhem kif dana kollu qed inaqqar id-demokrazija tagħna u kif iktar minn qatt qabel għandna konferma li l-pożizzjoni issa tal-Avukat Ġenerali hija kompletament mhux tenibbli.